L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' Erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Investigazzjoni mill-Pulizija brabta ma' traffikar ta' droga waslet għall-arrest ta' 3 irġiel li kienu fil-possess ta' sustanzi differenti ta' droga. Wara informazzjoni dwar l-allegat suspettati nhar il-ġimgħa, il-Pulizija waqfet vettura f'Buġibba li kienet qed tinstaq minn raġel ta' 50 sena. Miegħu fil-vettura kien hemm raġel ieħor ta' 39 sena. Fit-tfittxija li saret fil-vettura instabu numru ta' qratas bid-droga suspettata kokaina u eroina lesti biex jiġu traffikati. It-tfittxijiet komplew fil-Mosta fir-residenza tar-raġel ta' 50 sena fejn kien hemm ukoll l-ibnu ġuvni ta' 24 sena. Hawnhekk il-Pulizija sabet blokka droga suspettata eroina pura ta' madwar 700 gramma, arma tan-nar u ammont ta' balal fost oġġetti oħra li jintużaw fi traffikar ta' droga. L-akkużati Pierre Cremona ta' 50 sena, ibnu Owen Cremona ta' 24 sena u Stefano Montebello ta' 39 sena tresqu l-qorti l-ħadd filgħodu fejn ġew mixlija li kellhom fil-pussess tagħhom droga eroina f'ċirkostanzi li juru li ma kienitx għall-użu esklusiv tagħhom. Pierre Cremona u Stefano Montebello ġew mixlija wkoll li kellhom il-kokaina filwaqt li liben ġie mixli li naqas li ħares il-kundizzjonijiet tal-qorti. Il-missier baqa' jinżamm arrestat filwaqt li ibnu u Montebello inħelsu.